Raġel Ukren, speċjalist b'tar tal-ħajtu wara l-instab mitluf minn sensiħ u stabbiliment San Pawl il bagħar il vitmar li għandu 45 sena u huwa residenti San Pawl il bagħar stess, instab mitluf minn sensih fi triq ġulju għal-ħabta ta' nofs l-lejn għasin tal-ħat fil Il-Pulizija polizija minnu fiħ tġim fil-post, fl-imkimma mediku li għal l-isptar mater-deja l-kura. Mill-ewel investigazzjonijiet, Jider li l-vitma l-legatament kien involut f'argument bil-konsekwenza li huwa waqaw ġarrab ġriħi seri. Kellim għal-polizija spiegaw li brabta mal-kas il korp etikallem kellem zazuħ ta' 20 sena residenti f'San Pawl il-Bahar, bil-għan li jgħin f'r-investigazzjonijiet. Fil-waqt li l-magistrat tal-assa jgħan amikalla f'stafraċ eti meċin inkjesta jgħatret numru ta' esperti biex jassistuwa.